Kompożizzjoni ġdida ta' Sur Mas Direttur Maestro James Chappell nisimgħu l-andante meta siket il-flawt. Sifkira għażiża tal-bandista Rita Grek, flautista tal-banda ċittadina Kontruġġieru u benefattriċi tas-Soċjetà San Pawl u tal-Kolleġjata Bażilika Matriċi Arċipretalja ta' San Pawl Barra Swar. Illum jaħbad ukoll it-tielet anniversarju mit-tluq tagħha minn din il-ħajja. Is-silta tiftaħ b'melodija sublimi tipika tal-karattru ġentili ta' Rita li tiżviluppa f'melodija fuq il-flawt solista, l-istrument tant tal-qalba. Il-qilla tal-mart u l-ġieħ tolli rasa biex tisfida s-sabieħ tal-ħejja, ikkaratterizzata minn battuti qawwija li jżidu fl-intensità u l-għaġla tagħhom, hekk kif il-melodija prinċipali tittieħed mill-banda kollha, ripetuta b'risposti akuti tal-flawt, bħal donnom il-karba tal-protesta. Rikapitolazzjoni tal-melodija, tal-bidu u s-solo tal-flawt irreġġawna lura għar-realtà tal-ħajja li tgħejja u tnejn sakemm il-flawt ibaxxi rasu u jiskot mingħajr ma rtemm il-melodija tiegħu. Ħajja maħsuda f'qasir il-għomr. Huwa il-klarinett, simbolu tal-kompożitur, klarinettista, li bdieqa jieħu l-melodija tal-flawt u rwassala sa tmiem. Għalikom il-banda Kontruġġieru taħt id-direzzjoni tas-Sur Mas Direttur Maestro James Chappell.